Il-bastiment Ocean Viking salva 223 immigrant fi 3 ħidmiet separati ta' salvataġġ. Iżda parti dawn il-medja Taljana qed tirrapporta li għad fadal madwar 120 immigrant li għadhom fil-periklu. SOS Mediterranee qalet li l-awtoritajiet Taljani, Maltin, Libjani u Ewropej kienu informati b'din il-ħidma ta' salvataġġ u ma talbu lill-awtoritajiet għal post ta' kenn għal dawn l-immigranti. Iżda kienu l-awtoritajiet Libjani biss li wieġbu għall-għajnuna. Madankollu l-bastiment irrifjuta din l-offerta peress li ma jqix lil Tripli bħala post sigur biżżejjed. Il-ħidma ta' salvataġġ saret fi 3 ħidmiet separati fejn l-aħħar grupp ta' 72 individwu ġew salvati f'żona li skont l-Aqda Médecins Sans Frontières taqa' taħt ir-responsabbiltà ta' Malta. Għalhekk mhux esklus li dawn l-immigranti jiddaħħlu Malta fil-ħin illi ġej. Is-Sibt Ocean Viking salva grupp ieħor ta' 59 persuna li kien jikkonsisti minn 3 nisa, 34 raġel u 22 minuri. Huma kienu jivvjaġġaw b'dajsa żgħira tal-Injam fejn ġew salvati madwar 26 mil nautiku il-bot mill-kosta Libjana. Dan hekk kif il-ġimgħa ġew salvati 92 persuna minn fuq dingi li kien mobb biżżejjed għad-daqs tiegħu. Il-bastiment Ocean Viking fil-preżent qed jistenna sabiex jitħalla jidħol f'port sigur fejn ikunu jistgħu jiżbarkaw l-immigranti. Fost l-immigranti hemm 32 minorenni li qed jivvjaġġaw waħedhom, flimkien ma' 4 nisa illi huma tqal. Huma ġejjin mill-punent tal-Afrika fosthom il-kosta tal-Avorju, mill-Kamerun, mill-Mali, mill-Ginea, mis-Senegal, mill-Benin, mill-Gambja u mis-Somalja. F'kumment Matteo Salvini staqsa jekk dawn l-immigranti hux ser jitħallew jiddaħħlu fl-Italja f'aktar pressjoni kontra l-immigrazzjoni e kif matul il-ġurnata tal-Ħadd saru l-elezzjonijiet reġjonali fl-Italja.